Attività inklusiva kif ukoll edukattiva mimlija kreattività fejn l-istudenti tal-primarja li attendu San Andrea kellhom l-opportunità jitalmu u jieħdu pjaċir. Din hija l-atmosfera li spikkat waqt l-Open Day fl-iskola San Andrea fl-Imġar fejn l-istudenti flimkien mal-għalliema tagħhom ħolqu workshops differenti sabiex l-istudenti u l-ġenituri iqazzaw aktar ħin flimkien. Din l-attività ilha ssir għal diversi snin imma din hija l-ewwel sena li qed issir b'dan il-mod wara il-pandemija. Net News kellem l-organizzatur ta' din l-attività Marco Calleja li spjegana għalfejn din l-inizjattiva hija tant importanti fil-kalendarju tal-iskola ta' San Andrea. L-Open Day hija festival tal-edukazzjoni. L-iskola San Andrea bl-edukaturi kollha bl-istudenti bil-ġenituri jemmnu f'edukazzjoni inklusiva li hija cross curricular, ġifieri dak li jkun ma jitgħallimx biss il-matematika bil-mod kif nafu iktar tradizzjonali, ma kif inti se taqbad diversi topics, diversi ġeneri ta' edukazzjoni taqgħadu flimkien. U din l-Open Day ta' din is-sena badna sport u mhux biss tfal talmu fuqu fil-klassi, ma din jesperjenzaw kemm fid-displays li hemm ġewwa l-klassijiet kif ukoll hawn barra fejn ġibnilhom vetturi li talmu fuqhom biex huma jkunu jistgħu jesperjenzaw u jsaqsu mal-ewwel. Barra minn hekk fil-bitħa tal-iskola l-istudenti kellhom l-opportunità li jaraw il-mezzi differenti ta' trasport tal-pulizija fosthom iż-żwiemel, ir-roti kif ukoll kellhom iċ-ċans li jitilgħu f'karozza tal-pulizija. Proġett interessanti li spikka kien minn grupp ta' studenti li ħolqu ajruport f'żona tal-iskola fejn l-istudenti kienu l-ħaddiema li operaw dan l-ajruport kif ukoll itajru l-ajruplan dan fil-waqt li l-ġenituri kienu l-passiġġieri li jaqbdu titjira. Minnaħa l-oħra l-istudenti tas-sitt sena tal-iskola primarja kellhom it-tema tal-Vikingi fejn ħolqu diversi proġetti kif ukoll wettqu riċerka sabiex jitalmu aktar dwar dan il-perjodu. Dan fil-waqt il-kumplament tal-iskola primarja kellhom it-tema ta' mezzi differenti ta' trasport madwar id-dinja bi proġetti mill-aktar kreattivi f'diversi klassijiet.